The only thing I'm kind of curious about is li jekk ux qegħdin f'epoka partikolari, issa jista' jkun jien qed insir adult u qed inħares warajja u qed ngħid l-istess affarijiet li kienu jgħidu fuq il-ġenerazzjoni tagħna missirietna. Nifhem bekkin jew ix-xjuħ tagħna. Ommi? Le. Tipo jħarsu lejn jgħidu tipo dal-futur. Ommi ma tantx kienet it-tip li tip kibru, iktar kienet it-tip li nasal id-dar u nara x'left hook ġejja minn kien. Entirely merited. I was not in any shape or form physically abused by my mother. Imma I had it coming. I really had it coming many times. Il-ħsib tiegħi huwa jekk hux qegħdin f'epoka partikolari fit-traġit tal-bniedem fej property prices are fairly high, allura nisma' ħafna żgħażagħ li jgħidu li smax li impossible for me to start a life. Mbagħad hemm ħafna il-fenomenu tal-pornografija li kif qed ngħidu tibbanalizza r-relazzjoni. Eżatt, li inti speċa you can find a certain very novel. Forsi tibda tirrata ma' nispiħaj reali fuq l-expectations ta' li tar fil-pornografija. Eżatt, u mbagħad għandek l-expectations li tik il-medja soċjali, jiġifieri il-medja soċjali li turik daw id-dinjiet ta' nies li qed jgħixu bil-ġolli u l-Lamborghini u jgħixu din ħajja fantastika u fil-Monaco u fil-Dubai. U mbagħad għandek il-fakultà li inti taħrab. Li inti tista' tintafa' fuq il-medja soċjali jgħidu doom scrolling per eżempju li inti tagħmel satej għaddej, ġvirina kelli dil-problema, ġvirina fil-bidu meta kelli social media, anka probabbli minħabba il-temperament ADHD li għandi, ġiri konnajt, Madonna, għaddew satej, un bat tħossok għar, tagħmel 5 minuti taħseb kemm ħaġa ħażina u trid tieqaf tħossok ħażin u terġa' tibda doom scrolling. U taħli xi nofsinhar. Allura il-mistoqsija tiegħi meta tħares fl-assjem ta' kollox, meta inti tajt li inti taċċetta li issa inti ħassir adult responsabbli u forsi tibda tajt ħanibni familja nidħol għal ċertu intrigu bil-proprjetà u bit-tfal u dawn l-affarijiet. Versus kemm diffiċli biex tibda ħajja bil-proprjetà l-expectations min jaf x'inhuma l-expectations ta' tfajla tagħmel ġurnata fuq l-Instagram u mbagħad tara li żaqqa barra li ma nara s-six forsi għandi daw l-aspettattivi kollha u mbagħad ħatara li għarwien. U mbagħad hija fakit ħammur nara naqa' pornografija ħanħossni tajjeb, is-sustanzi naħseb saru iktar aċċessibbli milli qatt kienu. Allura qisek għandek daw il-counter forces bej it's really hard to become an adult. Għax sabiħ li tibqa' Peter Pan. U fl-istess ħin għandek in-naħa l-oħra ta' fejn taħrab. Taf kif? U ma nafx hekk qed b'xi mod taffettwa il-mod kif qed jiżviluppa l-moħħ taż-żagħżugħ, plus li d-ġenerazzjoni daw kellhom il-COVID ukoll. Ġi dawn sentej għandna ġewwa flok jaqgħu għandek jagħmlu l-pick-up lines kif kont nagħmel jien. You know? So, anyway. Nisibna nimmaġina xejn mhux ġdid taħt il-daw ta' xemx. Tiġini f'moħħi kont rajt coach imkien ma xekux vera jew ma kien taħidni li f'żmien nali għal-Babilonja kienet nsabu xi script bil-cuneiform u kien hemm miktub jisu complaint ta' xi ħadd li għax dal-aħħar dat nidu xi 3000 sen ilu sewwa kiteb dal-aħħar jisu ħadd ma jrid jaħdem, kulħadd taż-żien, kulħadd moħħu biex jikteb ktieba jew bil-3000 sen ilu. Got as influencer in his own. Naħseb fina dawn huma struggles esistenzjali. Li ma tħanejxu mod differenti skont il-kontest li ħajkonna. Tista' l-kontest forsi tant huwa powerful, tant jista' jkun possibilment mind altering fis-sens jekk inti espost għal tant data ħin kollu. Moħħok ħajżviluppa forsi b'mod differenti biex mbagħad tbiddel il-purpose ta' ħajtek il-prioritajiet. Could be. Mela, tlaqna?